L-indipendenza għandha tkun il-festa nazzjonali ta' Malta. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt żjara lejliet il-ftuħ tal-attivitajiet li se jsiru fuq il-fosos tal-Furjana. Jiena ma narax il-festi tal-indipendenza bħala xi ħaġa partiġana, ma narax il-festi tal-indipendenza bħala xi ħaġa li għandha tikkrea xi tip ta' konflitt, imma bil-maqlub niġġieldu kif dejjem ngħid mhux biss il-korruzzjoni, mhux biss il-ħażin, imma l-mibeda, u allura għandha tkun festa li taqqadna, festa verament nazzjonali, idealment il-festa nazzjonali tal-Maltin u l-Awċin. Iċ-ċelebrazzjonijiet tal-Festa tal-Indipendenza fetħu uffiċjalment bil-gala dinner li fisret ukoll sena mill-ħatra tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija. Fil-kumment li tal-Net News, Adrian Delija spjega sinifikat partikolari li għandha l-Festa tal-Indipendenza din is-sena. Sinifikat iktar din id-darba għax umbat wara dawn il-festivitajiet umbat il-Partit Nazzjonalista jnidu wkoll il-bidu ta' kampanja elettorali importanti għalina wkoll. Però għal-mument ejja nikkonċentraw fuq il-Festi tal-Indipendenza. Fi żjara tiegħu Adrian Delija dar mal-fosos tal-Furjana fejn kienu qed isiru l-aħħar tħejjiet bi preparazzjoni għall-attivitajiet. Hello n-nies qabel xejn illum ġejna hawnhekk anke biex naraw il-ħidma tal-ħaddiema u l-volontiera kollha tagħna li għaddejjin propjament 24/7 naħseb jiena biex minn għada nibdew mbagħad il-festivitajiet propja li jibqgħu sejrin pratikament ġimgħa sena l-ħamis għax imbagħad ikun hemm il-kull minnu f'dak li huwa l-mass meeting illi nħeġġeġ il-kulħadd mhux għal ħamis imma l-ġimgħa kollha skont l-attivitajiet li jkun hemm skont hekk mhux żgħażagħ iżgħar, anzjani, dibattiti hawn xi ħaġa għal kulħadd. L-attivitajiet li se jkun hemm fuq il-fosos se jkunu qed imissu nies ta' kull età fosthom iż-żgħażagħ u tfal. Infatti se jkun hemm żona tfal fejn fost oħrajn se jkun hemm bouncy castle. Apparti minn hekk nhar is-sibt se jkun qed jiġi organizzat teen party għaż-żgħażagħ bil-parteċipazzjoni ta' DJ Nate. Ser ikun hemm ukoll diskussjoni flimkien mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija f'teatru miftuħ. Fost l-artisti li ser ikunu qed idoqqu fuq il-palk prinċipali, fl-attivitajiet tal-Festa tal-Indipendenza ser ikun hemm tribute bands ta' Coldplay u Queen. Il-milja tal-attivitajiet fuq il-fosos tal-Furjana tintlaħaq bil-mass meeting ta' nhar il-ħamis lejliet l-Indipendenza.